Xgant fil-politika u fil-ġurnalizmu. Dr. Joseph Mikallef Stafraċ, ex-deputat u ministru laburista miet fl-età ta' 87 sena. Saftit tal-jemqilu Joe Mikallef Stafraċ kien għadu jikteb fil-gazzetti u l-aħħar artiklu publikat tiegħu fit-Torċa kien il-ħadd 17 ta' Jannar. Joe Mikallef Stafraċ ġie elett fil-parlament għal 3 leġislaturi konsekuttivi, dik li bdiet fl-1962, fl-1966 u anki fl-1978, meta l-Perit Domintov kien reġa sar Prim Ministru. Fil-fatt, fl-1978 Mikallef Stafraċ kien sar Ministru għal-Kummerċ, l-Industrija, l-Agrikoltura u t-Turizmu fejn dam 4 xhur jokkupa din il-kariga. Huwa kien ġurnalist, editur, avukat u anki għallem il-liġi tal-istampa fl-Università ta' Malta fejn hemm ħalla marka kbira, anki għax kien magħruf għall-kontribut qawwi li ta' lill-ġurnaliżmu. Għamel żmien anki bħala chairman tal-Awtorità tax-Xandir. Mikallef Stafraċ kien l-editur tal-Gazzetta Is-Seb. Joe Mikallef Stafraċ kien anki spiċċa żewġ lil martu Yvonne fis-sagristija tal-Knisa ta' San Pawl tar-Rabat fi żmien id-dnub il-mejjet ordnat mill-Arċisqof Mikiel Gonzi fis-sittinijiet. F'intervista lil dan l-istazzjon kien għamel miegħu dwar l-internet, Mikallef Stafraċ spjega minn xiex kien għadda dakinhar tat-tieġ. Dakinhar insomma tħadna minn mizzunti dritt għal-ġen pal-ġo sagristija ġen mux minn ġen uffs il-knisja ġej. U għem ħafna membri ta' di serġuż u jajtu viva Kristu Rew u da' di kors kollu, insomma, u ma' konti xib xaħat illi metara l-mara diħna la' Rusa, i xieħlew u xieħlew speċilizzajt, għarfu dej minn sabet ruħa, dej minn sabet ruħa. L-imrar tal-ħajja kien daqu anki ftit qabel menta anki weħel 4 il-ħabs tal-li għamel karikatura tal-gvernatur Ingliż Sir Robert Laycock fil-ġurnal Is-Sebħ f'Awwissu tal-1958. Dan l-episodju kien eku tal-irvelliet ta' April tal-1958 fejn ħadd ma seta' jipprotesta kontra il-gvern Ingliż. Missier Mikallef Stafraċ kien anki juħsib villa Gwardamanġa fejn kienet tgħix dak iż-żmien il-Prinċipessa Eliżabetta lillum għadha Reġina tar-Renju Unit. Fil-fatt, Joe Mikallef Stafraċ kien baqa' f'kuntatt mal-familja Rjal Ingliża kif kien spjegalna 6 snin ilu. Ir-Reġina ħadet li bidejja, insemm l-intila, ġie prinċipa joħod li bidejja, u dak il-ħin. Herrera qallu my vice president is the son of Mikallef u Villa Gwardamanġa. Dak għamilli waħdek, il-reġina kienet mixxi tiġi x'pass il-qudiem. Sejħla waħda mem u għamilla sinjal bidej hekk. Dik ġietlu, qalla the son of Mikallef of Villa Gwardamanġa. U ħadet pjaċir saqsidni fuq familja. Lil Mikallef Stafraċ sellimlu l-Prim Ministru l-Mexxej Laburista Robert Abela li qal li l-ikbar tislima li nistgħu nagħtu lil Mikallef Stafraċ hija li fil-politika inħadnu l-ideal tal-onestà. Il-Gvern Malti fistqarri jirringrazzja l-Dr. Joe Mikallef Stafraċ għall-ħidma sfiqa li wettaq bris Malta w'Għawdex u tal kondoljanzi lill-familja tiegħu. Il-Partit Laburista wkoll sellem il-memorja ta' Joe Mikallef Stafraċ u qal li din hija telfa ta' bniedem li ħadem għall-ħelsien f'kull sens tiegħu. Minħat jaw l-Istitut tal-ġurnalisti Maltin ukoll wera s-soba tiegħu għall-mewta Mikallef Stafraċ. Joe Mikallef Stafraċ kien xgant f'kull sens u ta' pariri siwja lill-ġurnalisti li kienu telajn. Dejjem kien jisħaq lill-ġurnalisti għandhom responsabilità kbira b'dak li jiktbu u jxandru. Tmissux il-fokolare domestiku, l-affarijiet tad-dar, il-bejta tad-dar, ħallu għall-familja. Ħlief f'eċċezzjonijiet ta' eċċezzjonijiet meta tsir xi ħaġa li ikolla impact fuq l-opinjoni pubblika. Joe, illum niftakruk aktar minn qatt qabel, iżda nwedduk li għada senżommu f'moħħna waqt xogħolna. Joe Mikallef Stafraċ, il-ġurnalist, l-editur, il-politiku, il-gentlemen.